għal dan l-entużjażmu bla qis ta' Father Peter, għal dan it-tagħlim prezzjuż tiegħu, għal din l-istedina li jibqa' jagħmlilna, għal ferħ tiegħu, għall imħabba tiegħu, għal fidi tiegħu, għall għajnejn ħelwin tiegħu, għat-bissima tal-għaġeb tiegħu, għal personalità tantanja tiegħu. Ngħidulu issa u nibqgħu ngħidulu dejjem il-koll minn qiegħ qalbna, Father Peter, grazzi. B'dan il-mod Father Peter Serracino Nglott ingħata l-aħħar tislima waqt qudiesa preżenti kadavere fil-kolleġjata ta' San Pawl fil-Belt Valletta. Ċelebrazzjoni tal-ġid li għamel Father Peter matul ħajtu, tal-viżjoni li kellu b'mod speċjali fis-settur edukattiv, ta' kemm sema u ta' pariri siwja u tal-ottimizmu li kien jispikka fil-karattru tiegħu. Dan l-ottimizmu kien il-qofol tal-omelija ta' Father Mark Montebello fil-funeral ta' Father Peter. Ottimizmu li bih Father Peter ferraħ kull qasam li ħadem fih, kemm f'pajjiżna kif ukoll fuq livell internazzjonali. Iżda fuq kollox, dakkar bih il-mijiet jekk mhux l-eluf ta' studenti li għaddejna minn taħt idejh. Mhux biss hawn f'Malta u Għawdex, iżda wkoll f'ħafna pajjiżi oħra madwar id-dinja. Għal-funeral ta' Father Peter attendiet folla numeruża, spikkaw numru ta' persuni li ħadmu mill-qrib miegħu b'mod speċjali l-Università. Attendew ukoll il-President u s-Sinjura Bela, il-Prim Ministru u s-Sinjura Gonzi u l-Kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat. Edi Fenek Adami ukoll attenda għal dan il-funeral, bniedem li ħadem mill-qrib ma' Father Peter meta kien konsulent tiegħu kemm dam Prim Ministru. Il-ġurnata bdiet b'korteo funebri li talaq mill-Kamra Mortwarja tal-Isptar Mater Dei u għadda minn diversi postijiet marbutin ma' Father Peter fl-Università. Fosthom l-Iskola Medika fl-istess sptar, ir-residenza ta' Father Peter magħrufa aktar bħala Razzett, kif ukoll il-Kappella tal-Università fejn it-tebut ġie mbierek mill-Kappillan Father Michael Buġejja. Min tal-qroq għal-belt fejn it-tebut mikxuf ta' Father Peter kien espost għal pubbliku fil-Knisja tal-Ġiżwiti tul in-nofsinhar ta' filgħodu, fejn fost l-oħrajn żaruh il-Prim Ministru Lorenz Gonzi flimkien mas-Sinjura Gonzi u delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista immexxija mis-Segretarju Ġenerali Paul Borch Olivier, li wkoll taw l-aħħar tislima lil Father Peter qabel mal-korteo funebri ħadu lejn il-Knisja ta' San Pawl għal qudiesa tal-funeral li xandret live fuq Net Television.